Shirley Alomar ta' 45 sena li tgħix San Pawl il-Baħar qed inżamm arrestata wara li ġiet mixlija li wetqet serqa fuq żewġ anzjani fl-istess lokalità flimkien ma' bina illi għandu 13-il sena. Il-każ seħħ il-bieraħ għal-ħabta ta' nofsinhar fi triq Luigi Preziosi San Pawl il-Baħar fejn minn investigazzjonijiet tal-pulizija sar magħruf li l-mara u bina ħabtu fuq il-bib tad-dar ta' anzjana biex jittalbu l-flus. U sakemm l-anzjani daħlu ġewwa Alomar allegatament serqet mit-tewro li kien hemm fuq mejda u ħarbet. L-anzjani għandhom 77 u 81 sena u qalu illi Alomar għaltilhom illi bina għandu infezzjoni f'idnejh. Fil-qorti intqal illi wara li aktar tard l-ommu bina nqabdu mill-pulizija fiż-żarbun tat-tifel instabu moħbija 93 euro. Il-pulizija blajnuna tal-Aġenzija Poċ ħadet lit-tifel għand rabatu. Hassan Ġerbel ta' 37 sena minn Niġer baqa' jinżamm arrestat wara li tressa il-qorti mixli li traffika droga kannabis f'post pubbliku fejn ta' spiss jinġabru iż-żgħażagħ. Min investigazzjoni li saret mill-pulizija nstab li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tal-imputat li jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat mhux affidabbli u jekk jinħeles jista' jerġa' jwettaq reati simili. 4 snin ilu l-imputat kien weħel il-ħabs fuq traffikar ta' droga fi ġnien fil-Marsa. Libjan ta' 33 sena baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li fost l-oħrajn weġġa' żewġ tirġiel b'istrument bil-ponta u xi fliexken tal-ħġieġ waqt ġlieda f'San Ġwan is-Sibt li għadda. Fil-qorti intqal li l-ġlieda bdiet wara li nqal argument fuq xi flus fejn il-Libjan jinsab akkużat ukoll li barra li weġġa' żewġ tirġiel attakka mara, kiser il-paċi pubblika, mobdiex l-ordnijiet tal-pulizija u ġar arma mingħajr ma kellu liċenzja għaliha. Il-pulizija qalet li l-Libjan kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu brabta ma' każ ieħor meta suppost kellu jkun f'daru wara ċertu ħin. Josephine Harmsworth ta' 41 sena u Ellen Harmsworth ta' 44 sena ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti akkużati li wettqu kummerġ bankarju mingħajr m'għandhom liċenzja biex jagħmlu dan. Is-Sinjura Harmsworth hija sit ta' ħanut u banka tal-lotto fil-waqt li raġel ma jaħdimx minħabba li sofra diżabilità u ma wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Id-diviża talbet il-ħelsien mill-arrest u l-prosekuzzjoni oġġezzjonata għal fatt li qatem min irid jitla' jixed. Il-qorti preseduta mill-Maġistrati Farrugia laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq kundizzjonijiet illi l-koppja ma tavviċinax jew tikkomunika max-xhieda u li tiffirma kull nhar ta' Tnejn u Ħamis fl-assa tal-Pulizija tal-Ħamrun. Il-qorti talbet ukoll l-ifriżar tal-assi tal-imputati iżda id-difiża se tressaq rikors biex l-imputati ikunu jistgħu jiġbdu ammont ta' flus skont kemm tippermetti il-liġi biex jista' jibqa' jsir ħlas tal-pagi u spejjeż oħra tan-negozju filwaqt li l-imputat jagħmel użu mill-pensjoni tad-diżabilità li jirċievi. L-imputati nataw il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro kull wieħed.